Ir-Russja, l-Ukrajina, Franza u l-Ġermanja qablu li nhar il-Ħadd 15 ta' Frar għandu jieqaf il-ġlied fl-Ukrajina. F'laqgħa li ħadet madwar 17 il-siegħa fil-kapitali tal-Belarus kienu formulati żewġ dokumenti. Wieħed dwar il-waqfien mill-ġlied u dikjarazzjoni konġunta mill-erba' mexxejja. Intlaħaq ukoll qbil biex jumejn wara l-waqfien mill-ġlied, iż-żewġ pajjiżi, jiġifieri l-Ukrajna u r-Russja, jibdew ineħħu l-armamenti militari. Dan huwa proċess li għandu jkun lest fi żmien ġimagħtejn. Il-Ħadd se jinfetaħ ukoll dialogu fuq liema territorji ħajnataw status speċjali u anki jsiru diskussjonijiet biex isiru elezzjonijiet lokali li jkunu konformi mal-Kostituzzjoni tal-Ukrajna. Ftehmu wkoll biex kif it-truppi joħorġu mill-pajjiżi jinħelsu il-priġunieri. Anki ġellieda mhux Ukreni u Russi għandhom iħallu it-territorju Ukren. L-Ukrajina għandha tibda bil-mod tajn banek li jinsabu f'żoni ta' konflitt biex jibdew isiru pagamenti fosthom pensjonijiet. Il-ħamis filgħodu il-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel qalet li hemm ċans kbir li l-affarijiet jinbidlu għall-aħjar, iżda xorta għad fadal ħafna xogħol xi jsir. Min-naħa tiegħu il-President Franċiż François Hollande kien ferm aktar ottimist fejn qal li dan il-qbil huwa wieħed serju u huwa ta' nifs kbir għall-Ewropa. Il-ħamis il-Fond Monetarju Internazzjonali ta' pakkett finanzjarju bgħinuna ta' 15 biljun euro lill-Ukrajna. Il-konflitt fl-Ukrajna ħalla l-fuq minn 5,000 vittma, b'16 minnhom imutu għad li kienu għaddejjin l-istess taħdidiet fil-Belarus.